L-attakk fuq l-Speaker tal-Parlament Angelo Farrugia kompla mill-fera estremista nazzjonalista. Din id-darba kien ħatem Beppe Fenakadami Kevin Kassar fej f'kitba ta' opinjoni fuq l-Independent on Sunday attakka l-Speaker ta' din l-ola istituzzjoni fil-pajjiż minħabba deċiżjonijiet u rulings li ma jaqblux ma dak li jridu l-estremisti fil-Partit Nazzjonalista. Anke Farrugia u l-aktar wieħed li lu jokkupa il-pożizzjoni fil-kitba tiegħu Kassar qal li post Angelo Farrugia mhuwiex fil-Parlament. Kassar li ma nġabarx meta ikkontesta mal-Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni ġenerali tal-2017 sansitra għajjar l-Speaker bħala kummedjant. Fl-istess kitba, Kassar eddet li se jżomm lil Angelo Farrugia responsabbli. Dan l-attakk ta' ħaten Beppe Fenakadami ġi wara l-attakk faħxi mill-kap de facto nazzjonalista Carola Aquilina fil-Parlament fil-konfront tal-Speaker. Fl-aħħar ġimgħat, Aquilina qal l-Speaker li ddubita kemm jaħseb u f'okkażjoni oħra qal lil Dr. Farrugia li jekk rid ikeċċih mill-Parlament, ikeċċih bil-Pulizija.